ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien resaq lejn Ġesu wieħed mill-kapijiet, inxteħed f'riġlejh u qallu: Binti ississa għadha kemm mietet, immint ejja qiegħed idek fuqha u hija tgħix. Ġesu qam u mar warajh flimkien mad-dixxipli tiegħu. Mela waħda mara li kienet ilha 12 sena sħaħ tbati bit-tnixxija tad-demm, resqet lejh minn wara u messitlu t-tarf tal-libsa, għax qalet bejnha u bejn ruħha: imqar jekk immiss il-libsa tiegħu infieq. Ġesu dar li maħaw qalilha: għamel il-qalb binti, il-fidi tiegħek fejqitek, u minn dak il-ħin stess il-mara fieqet. Meta daħal għand il-kap Ġesu ra d-daqaqa tal-flawt u folla nies jagħmlu storbju sħiħ u qalilhom: warbu għax it-tifla mhix mejta imma rieqda, u qabdu jiddeħku bih. Iżda hu keċċa n-nies il-barra, daħal, abatit it-tifla u din qamet. U din l-aħbar xterdet ma' dak il-pajjiż kollu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Hemm 3 kelmiet li l-Papa Franġisku juża diversi drabi, speċjalment anki jużaw dawn l-aħħar xhur, biex ifisser l-istil ta' Alla. Jgħid, ħanuża l-kelmiet tiegħu, viċinanza, kompassjoni u tenerezza. Dawn narawhom ħafna fil-ħajja ta' Ġesu u f'dan ir-rakkont li smajna mill-Evanġelju ta' San Mattew narawhom jispikkaw mod sabiħ. L-ewwel nett viċinanza, jiġifieri li Alla huwa qrib il-bniedem. Ġesu dejjem narawh qrib in-nies, qalb in-nies, mhux maqtuħ minnhom. U mhux biss qalb il-folla, imma anki qalb il-individwi personali, mod personali, bħalma naraw hawnhekk li l-ewwel qallu l-kap Ġajru biex ifejjaq anzi jqajjem mill-mewt il-bintu u Ġesu hekk għamel, u mbagħad anki lil dik il-mara li misset tarf fil-libsa. U x'ninnutaw Ġesu huwa qrib il-morda, qrib dawk li għaddejjin minn tbatija, qrib dawk li tilfu l xi ħadd għażiż għalihom, qrib dawk li huma warbin emarġinati. U f'dan ir-rakkont joħroġ mod speċjali kif Ġesu huwa qrib ta' kulħadd, ma jagħmilx distinzjoni bejn min hu imlaħħaq ta' pożizzjoni għolja u min huwa ta' ħajja li aħna nsejħula ordinarja. Dan l-ewwel wieħed li kellmu kien il-kap. Ngħid naqraw hawnhekk fl-Evanġelju, wieħed mill-kapijiet. U kellu lil bintu li għadha kif mietet. U Ġesu mar biex iqajjimha mill-mewt, mar miegħu. U fit-triq kien hemm din mara li qasna fuq isimha illi misset tarf il-libsa, dil-barra ta' ħajja mill-aktar ordinarja li ħafna qas kienu jafu biha naturalment. Ġesu għalih wieħed u l-oħra ma' kulħadd, għalih kulħadd huwa importanti, kulħadd jiswa. Ġesu huwa wkoll mimli kompassjoni, jiġifieri iħoss, jaqsam id-tbatija, jimpurtah, jagħti każ. Wow, dan ir-rakkont, speċjalment meta narawh li dik il-mara li misset tarf il-libsa biex tfieq, ma kellix iskop illi tkellmu, ma fitxitx li tkellmu l-Ġesu personalment, imma hu jieqaf biex ikellimha, biex jaqsam magħha id-tbatija tagħha, biex jagħmlilha l-qalb, jinkoraġġiha u jissaħħaha fil-fidi tagħha. Ġesu huwa dak li huwa mimli kompassjoni. U dan naraw ukoll
meta jmur mbagħad biex iqajjem il-mewt il-bint Ġajru u fil-fatt anki hemmhekk naraw it-tielet kelma li juża Papa Franġisku, tenerezza, ġifieri l-għoża, il-ħlewwa, il-ġentilezza. Kemm toħroġ mod sabiħ din it-tenerezza, speċjalment hemm dettall partikolari dan ir-rakkont meta Ġesu neħħa l-istorbju li kien hemm madwar in-nies li kienu qed jagħmlu storbju. U fil-kwiet qabada minn ida l-tfajla u qajjimha l-ħajja ġdida. Dan il-ġest juri tassew din il-tenerezza ta' Alla. U għalhekk Papa Franġisku jixtieq li aħna ikonna din l-esperjenza ta' Alla. Alla li huwa qrib tagħna, li huwa mimli kompassjoni, li huwa mimli tenerezza. U nistgħu nagħmlu din l-esperjenza jekk aħna bħal dawn in-nies tar-rakkont ikollna l-fidi fih, fiduċja fih. Dak il-kap mar inxteħet f'riġlejn Ġesu biex jgħajjimlu il-mewt il-bintu. U dik il-mara qalet imqar immiss tar fil-libsa kellha din il-fidi fih u setgħu jagħmlu din l-esperjenza sabiħa ta' Alla. U li jixtieq minna wkoll il-mulej huwa li aħna dixxipli tiegħu mhux biss nagħmlu din l-esperjenza sabiħa tiegħu, imma li aħna wkoll li konna dan l-ispirtu tiegħu mal-oħrajn. Jiġifieri nkunu qrib l-oħrajn, speċjalment dawk li għaddejjin mit-tbatija, li nkunu wkoll mimlija kompassjoni u tenerezza mal-oħrajn. Kemm tkun isbaħ il-ħajja fil-familji tagħna, fir-residenzi differenti tagħna, fil-postijiet tax-xogħol tagħna u kull fejn iltaqgħu, jekk aħna ikonna tassew dan l-istil ta' Alla, ikun ukoll l-istil tagħna ta' kif aħna nittrattaw il-xulxin. Nitolbu l-mulej din il-grazzja llum fil-qudiesa li aħna nagħmlu din l-esperjenza sabiħa tiegħu li hu qrib tagħna mimli kompassjoni, mimli tenerezza u aħna wkoll b'dan l-ispirtu tiegħu hekk nittrattaw l-oħrajn, jiġifieri nkunu qrib tagħhom u nkunu mimlija kompassjoni u tenerezza magħhom.